Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel qed tappella lill-President ta' Malta George Vella li hu nnifsu huwa tabib sabiex ma jiffirmax l-abbozz ta' liġi li sejjer jillegalizza l-użu tal-kannabis f'Malta. L-MUMN fil-fatt appellat b'saħħa biex il-President ma jiffirmax qabel ma jitlu fis-seħħ il-miżuri meħtieġa l-ħarsien tal-pazjenti fl-isptarijiet u r-residenti anzjani. Fis-stqarrija maħruġa l-ġimgħa filgħodu l-MUMN innotat li f'din il-liġi ma hemm l-ebda dispożizzjoni li tirregola dan u għalhekk kwalunkwe infermier, tabib jew saħansitra kerer jistgħu jkunu taħt l-influwenza tal-kannabis waqt li jkunu għaddejjin bix-xogħol tagħhom. Kaġun ta' dan jista' jkun li f'ċertu ċirkostanzi dawn il-professjonisti ma jkunux f'kundizzjoni biex jgħaddu ġudizzju xieraq. L-MUMN saħqet li s-sigurtà tal-pazjent m'għandix tkun ipperikolata minn ebda liġi u l-membri parlamentari għandhom ikunu konxji tal-konsegwenzi ta' dan l-abbozz. Taħt l-influenza tal-kannabis inċident żgħir jista' jsir faċilment u dan qed iqajjem tħassib kbir fost diversi għaqdiet u professjonisti. L-MUMN qalet li jittemmen li huma x'inhuma d-drittijiet tal-individwu fir-rigward tal-kannabis dawn qatt m'għandhom ikunu ta' detriment għal pazjenti vulnerabbli. Il-Union sostniet li l-liġi għandha tipproteġi lil pazjent f'kull ħin u f'kull mument u li tgħaddi liġi li tillegalizza l-użu tal-kannabis mingħajr dispożizzjoni speċjali għall-isptarijiet u r-residenzi tal-anzjani huwa disrispett kbir u fakret kif żball żgħir jista' jfisser ħajja jew mewt għal persuni vulnerabbli. Għal din ir-raġuni l-MUMN talbet biex l-isptarijiet u r-residenzi ikollhom id-dritt li jwaqfu kwalunkwe impjegat, speċjalment dawk f'kuntatt dirett mal-pazjenti jekk ikunu qed jidhru taħt l-effetti tal-kannabis, irrispettivament minn dak li qed tgħid il-liġi. Qalet ukoll li se titlob laqgħa urġenti fil-livell tal-MCESD iżda fuq kollox qed titlob lill-President George Vella biex ma jiffirmax din il-liġi għall-użu tal-kannabis.